L-Opposizzjoni ppreżentat mozzjoni fil-parlment li fiha rriżolvit li jinħatar kummissarju għall-imgieba xierqa fil-hajja pubblika bl-inkargu li jippromovi l-imgieba xierqa. Barra minn hekk proponiet li jitwaqqaf kumitat permanenti tal-Kamra għall-imgieba xierqa fil-hajja pubblika li jkun presedut mill-Speaker. Proponiet ukoll li jinħatar kumitat li jkun presedut mill-Speaker biex iħejji rapport dwar it-twaqqif tal-uffiċċju tal-Kummissarju għall-imgieba xierqa fil-hajja pubblika. Fid-dawl ta' dawn il-proposti kollha, One News staqsa jekk Simon Busuttil x'qed jitkaża bid-dikjarazzjoni tal-assi li għamlu l-membri tal-Kabinett tal-Gvern iżda jinjora l-fatt li l-eks Ministru Nazzjonalista nesa jiddikjara kont Zvizzeru. Għal dan Simon Busuttil ma jwieġibx. Komdu din il-mozzjoni. Aħna kritika. Mhux fuq il-mozzjoni qed insaqsik la preżentajta inti komdu biha, tinsaqsik fuq dawn il-fatti. Mistoqsija permetti li wieġbek. Mela, il-risposta tiegħi hija din. Jiena komdu b'mozzjoni. One News jistaqsi iġġustifikat il-Partit Nazzjonalista li meta kien fil-Gvern għal 3 snin sħaħ m'għamilx dikjarazzjoni tal-assi. Simon Busuttil jgħid li One News għandu żball iżda ma jgħidx fejn għandu żball għax jaf bħala fatt li ma sarux dikjarazzjonijiet fl-2001, l-2005 u l-2007. Qed ngħidlek inti qed tajt illi ma sar assolutament xejn, hemmhekk għandek żball. Fejn hu l-iżball ħalli nikkorreġi ruħi għax mhux nifhem. Mistoqsi jekk il-Kumitat propost mill-Oppożizzjoni hux se jkun jista' jieħu passi kontra deputati li fil-passat ma ddikjarawx l-assi, Simon Busuttil kien vag għall-aħħar. Dak jaraħu, dak jara l-Kumitat. Staqsejna jekk Simon Busuttil x'komdu bil-fatt li viċi kap tiegħu fl-2011 ma ppreżentax dikjarazzjoni tal-assi, jew jekk hux komdu li l-viċi kap tiegħu ġieli ddikjara li għandu l-fuq minn 800,000 euro fil-bank. Għal darb'oħra ma weġibx. Però l-punt mhux dak. Jidher li l-punt tiegħi ma spjegajtulekx tajjeb jew. Le dak x'intu issa qed nistaqsik fuq xi ħaġa oħra. Le, ma staqsini fuq is-suġġett tal-lum. Suġġett tal-lum huwa kif nistgħu nħarsu l quddiem. Aħna ħirġin bi proposta konkreta. Però fuq dak li ġara kif tikkummenta? Lanqas ma wieġeb meta mistoqsi għala kien biss nhar is-sibt li għadda li d-deputat Stephen Spiteri ippreżenta d-dikjarazzjoni tal-assi tiegħu quddiem il-Parlament. Donnu bi preparazzjoni għal dak li kien se jħabbar Simon Busuttil. Fl-aħħar nett minkejja l-proposti kollha li saru, Simon Busuttil wieġeb hekk meta mistoqsi meta se jiddikjara l-assi tiegħu stess. U l-assi tiegħek meta se tippreżentahom in full? Meta jkun il-ġurnata li nippreżentawhom skont il-kodiċi, l-standing order, skont il-standing order.